Il-Partit Nazzjonalista irid ikun it-tarka tal-poplu Malti fl-Ewropa, irid ikun il-vuċi tal-poplu Malti fil-Parlament Ewropew, irid li jkompli jaħdem biex ikollna Malta Aħjar fl-Ewropa. Kien dan il-messaġġ tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil meta kien qed jindirizza attività fi Pjazza San Ġorġ il-Belt biex jitfakkar l-10 anniversarju mid-dħul ta' Malta fl-Unjoni Ewropea. Aħna rridu nkunu it-tarka tal-poplu Malti u Għawċi fil-Parlament Ewropew. Aħna rridu nkunu id-difensuri tal-poplu Malti u Għawċi fil-Parlament Ewropew. Aħna rridu nkunu il-vuċi tal-poplu Malti u Għawċi fil-Parlament Ewropew. Dan huwa partit illi wera illi Malta Aħjar fl-Ewropa. Simon Busuttil qal il-Partit Nazzjonalista għandu għax ikun gburi li hu kellu raġun fuq l-Unjoni Ewropea u saħaq li llum ma nħallu lil ħadd jikteb l-istorja mill-ġdid. U ejja ma nħallu lil ħadd jerġa' jikteb mill-ġdid jew ibiddel l-istorja ta' pajjiżna billi jivvinta storja differenti. L-istorja ta' pajjiżna hija dik li u hija illi kien il-Partit Nazzjonalista illi kellu il-viżjoni u illi kellu l-aqal biex pajjiżna jidħol fl-Unjoni Ewropea. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista silet id-differenza bejn il-viżjoni tal-Partit Nazzjonalista u n-nuqqas ta' viżjoni tal-Partit Laburista. Araw ftit, l-ewwel ta' Mejju 2004, Gvern Nazzjonalista, Malta tissieħeb fl-Unjoni Ewropea. U fuq in-naħa l-oħra, l-ewwel ta' Mejju 2014, Gvern Laburista, il-petrol jorħos b'2 cents. Dik hija differenza bejn partit u ieħor. Partit viżjoni, partit b'nuqqas ta' viżjoni. Sem tasal il-viżjoni tal-Partit Laburista illi raħħas il-petrol b'2 cents wara li fil-bidu ta' dan ix-xahar kienu liħ b'2 cents. Simon Busuttil qal il-viżjoni tal-Partit Nazzjonalista waslet biex permezz tal-Unjoni Ewropea llum għandna ekonomija aktar b'saħħitha, standard sola għal pajjiżna u munita li salvatna mill-arma l-temp finanzjarju. Fakkar li matul l-10 snin ta' sħubija pajjiżna gawda minn 1300 miljun euro fil-waqt li l-Gvern Laburista trid jgħid kif se jintefqu l-1100 miljun euro li kiseb Gvern Nazzjonalista għas-7 snin li ġejjin. Simon Busuttil qal li bis-sħubija ta' pajjiżna fl-Unjoni Ewropea ankrena lil pajjiżna fil-valuri Ewropej tad-demokrazija li llum hija medda minn gvern li ħa fidejh l-istituzzjonijiet tal-pajjiż. Il-valur tad-dinjità tal-bniedem li llum huwa mnaqqar minn nuqqas ta' xogħol, il-valur tal-pluralizmu li llum huwa meddet għax il-gvern medi jitfattajn lill-oppożizzjoni. Għaldaqstant saħaq Simon Busuttil l-oppożizzjoni trid tkompli taħdem għal Malta Aħjar fl-Ewropa u għalhekk il-poplu għandu jagħti l-vot tiegħu li tim ta' kandidati li huma konvinti mill-ideal Ewropew. Il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Befefene Kadami qal il-Partit Nazzjonalista huwa l-partit li għandu qalbu mal-ħaddiem, kontrarju għal dan il-gvern li sar il-gvern tal-ftit li ħatfu kollox. Huwa fakkar li jekk f'5 xhur il-poplu se jkun qed jifranka 5 euro fil-prezz tal-gass, fl-istess perjodu l-mara tal-Ministru Konrad Mizzi se tkun qed taqla 70,000 euro. Il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Mario De Marco ħares lejn il-mixja li jagħmel pajjiżna fil-vjaġġ tiegħu lejn l-Ewropa u faħħar lil poplu Malti li ma qatax qalbu u għażel li jimxi din il-mixja. Illum saħaq Mario De Marco huwa importanti li nibqgħu nħadnu l-valuri Ewropej li jinsabu medda. Is-Segretarju Ġenerali Krissajt qal li 10 snin ilu il-Partit Nazzjonalista kiteb paġna glorjuża fl-istorja ta' Malta u sellem lil mexxejja li waslu biex pajjiżna jagħmel dan il-pass. Fakkar li ħadd ieħor rid it-triq tal-partnership fosthom Joseph Muscat li huwa l-Prim Ministru ta' Malta u Alfred Sant li llum qed jimmira li jkun membru parlamentari Ewropew. U għassaħaq li huwa importanti li fl-24 ta' Mejju niddefendu u nsaħħu dak li ksibna 10 snin ilu.